Mulej iftaħ li xoftija u fommi xandar it-tifħir tijek. Għajtu bil-ferħ lill-Alla nies kollha tal-art, aqdu bil-ferħ lill-Mulej. Flimkien, għajtu bil-ferħ lill-Alla nies kollha tal-art, aqdu bil-ferħ lill-Mulej. Ejjew ħanfaħru bilena il-Mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu quddiemu bana ta' ratti l-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Flimkien, għajtu bil-ferħ lill-Alla nies kollha tal-art, aqdu bil-ferħ lill-Mulej. Għax Alla kbir u l-Mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-qċaċet tal-għoliet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Għajtu bil-ferħ lill-Alla nies kollha tal-art, aqdu bil-ferħ lill-Mulej. Ejjew inqimuh u ninxteħtu quddiemu, arkubtejna quddiem il-Mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Għajtu bil-ferħ lill-Alla nies kollha tal-art, aqdu bil-ferħ lill-Mulej. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jiena għamilt. Għajtu bil-ferħ lill-Alla nies kollha tal-art, aqdu bil-ferħ lill-Mulej. Għajtu bil-ferħ lill-Alla nies kollha tal-art, aqdu bil-ferħ lill-Mulej. Għal 40 sena domt nistmerlu dan in-nisel u jinet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux, għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Għajtu bil-ferħ lill-Alla nies kollha tal-art, aqdu bil-ferħ lill-Mulej. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għajtu bil-ferħ lill-Alla nies kollha tal-art, aqdu bil-ferħ lill-Mulej. Meta frixt Mulej il-medda ta' smewwied bid-dawl żejjintom, rid lix-xemx binar twennisna u dawwalt il-lejl bil-qamar. Issa l-lejl diġà ħallina, tila x-xemx għal-ġirja tagħha, tqanqal fina saħħa ġdida sabiex nerġgħu naqdu l-ħidma. Xieraq mela li fil-bidu tal-ġurnata nfaħru lilek u missier ħanin li tfawwar qalblu lidek bis-sliem tiegħek. Mitfixkil illum warrabna, żomm fid-dritt l-ispirtu tagħna, enna nibqgħu dejjem notfa f'kull ma naħsbu nagħmlu u ngħidu. Bħalna x-xemx iżżid is-sirġa, hekk titqawwa fina l-fidi, aktar soda ssir it-tama u iżjed jikseb in-nar ta' imħabtek. Isma' talbna missier twajjeb u int waħdieni tiegħu daqsu li ta' dejjem qisha ltnatkom mal-Ispirtu faraġġ tagħna. Amen. Qalbi imħejjija biex tfaħrek Alla tiegħi. Sħiħa qalbi u Alla, ħananni u ninseċanja. Ruħ tiegħi, arpa u ċetra, ħanqajjem żbieħ il-jum. Infaħrek Mulej fost il-popli, nannilek fost il-ġnus. Għax mola smewwiet it-tieba tiegħek, sa sħab il-fedeltà tiegħek. Ola l-fuq mismewwiet u Alla, uri l-glorja tiegħek fuq l-art kollha biex ikun meħlusa l-eżjes tiegħek, enna bil-leminija tiegħek u weġibna. Tkellem Alla fis-santwarju tiegħu, ferħan nieħu f'semi l-sikem, nagħmel oqsma fil-wiet ta' Sukkot, tiegħi u Giljad, tiegħi Manasse,
Efraim u l-elmu ta' rasi, u Ġuda ix-xettru tiegħi. Moab l-enbija fejn inħasel, fuq Edom min qiegħed il-qorq tiegħi, fuq Filistja nifraħ rebbieħ. Min se jwassalni sal-belt biswar, min se jieħodni sa Edom? Mhux int u Alla li warrabtna u li m'għadekx toħroġ mal-eżerċitu tagħna? Atina l-għajnuna kontra l-għadu, għax-xejn ma tiswa l-għajnuna tal-bniedem. Bil-għajnuna tal-la nuru ħilitna u li jisħaq l-edewwa tagħna. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien qalbi imħejjija biex tfaħrek o Alla tiegħi. Il-mulej li bbisni bil-bies is-salvazzjoni u l-ġustizzja. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej taqbeż bil-ferħ ruħi b'Alla tiegħi. Għax hu li lbisni bil-bies is-salvazzjoni bil-mantar tal-ġustizzja għattieni. Bħala arus imżejjen b'kuruna, bħala arusa tlellex bil-ġawwar tagħha. Bħalma l-art tnibbet, bħalma l-ġnien inibbet il-miżruħ fih, hekk mulej inibbet il-ġustizzja u t-tifħir qudiemu kollha kemm huma l-ġus. Minħabba f'Sion ma nediex, minħabba f'Ġerusalem ma niskoċċ. Bħal dija għad tifeċċ il-ġustizzja tagħha, bħal torċa għad taqbad is-salvazzjoni tagħha. Il-ġustizzja tiegħek għad jarawha il-ġnus u s-sebħ tiegħek jarawh islaten kollha. B'isem ġdid għad isejħulek, isem li għad jażlu fom il-mulej. Għad tkun kuruna ta' ġmiel fit il-mulej u diadema ta' sultan fit Alla tiegħek. Ma jgħidulekx aktar il-mitluqa, anqas lill-artek ma jsejħula aktar l-imħarbta. Lilek għad isejħulek għax tifija u lill-artek għad jgħidula il-arusa, għax il-għaxqa tal-mulej fik u artek għad titarras. Bħal marus jitarras xebba, hekk jitarsek il-bennej tiegħek, u bħal marus jitaxxaq barustu, hekk jitaxxaq bik Alla tiegħek. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien il-mulej li bbisni bil-bies is-salvazzjoni u l-ġustizzja. Infaħħar lill-mulej tul ħajti kollha. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej, infaħħar il-mulej tul ħajti kollha. Għanni lill-Alla tiegħi kemm indun ħaj. La tittamawx fil-gbarat, għax il-bniedem ma jsalvakomx, malli toħroġ ruħu lejn l-art jerġa' jmur, jintemmu dakinhar ħsibietu. Ħieni min falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu, min għandu it-tama fil-mulej Alla tiegħu li jagħmel is-sema l-art u l-baħar u kull ma jinsab fihom. U li jżomm kelmtu għal dejjem, li jagħmel ħaq lil-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej li jeħles lill-imjasrin, il-mulej li jiftaħ għajnejn l-omja, il-mulej li jerfa' il-milmiwin, il-mulej li jħobb lill-ġusti, il-mulej li jħares lill-barranin u li jżomm lil-tim u lill-armla, imma lil-ħżiena iħarbtilhom triqathom. Il-mulej isaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion minn nisel għan nisel. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien infaħħar lill-mulej tul ħajti kollha. Mill-ktieb tad-Deuteronomju. Kunu għaf illum u żomm f'moħħok
li l-mulej huwa tassew Alla kemm fil-għoli tas-sema u kemm hawn nisfel fuq l-art u li ma hawnx ieħor ħliefu. Ħares għalhekk l-ordnijiet u l-kmandamenti tiegħu li ser natik. Kull ħin imbierek il-mulej tifħiru dejjem fommi flimkien. Kull ħin imbierek il-mulej tifħiru dejjem fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi flimkien tifħiru dejjem fuq fommi. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu flimkien kull ħin imbierek lill-mulej tifħiru dejjem fuq fommi. Nqumu bil-wifqa. Naqdu lill-mulej bil-qdusija tul ħajjitna kollha. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi lill-poplu tiegħu u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imoddi b'fomm il-profeti għad-disin tiegħu biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna. Bekk juri ħnina ma' missirietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu fil-ħalfa li ħalef lill-Abraham missierna li jatina li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu, biex tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-għoli jiżjara tax-xemx tiela. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien naqdu lill-mulej bil-qdusija tul ħajjitna kollha. Kristu li huwa id-dija tal-glorja tal-Missier jimlina bid-dawl tal-kelma tiegħu. B'sentimenti ta' mħabba nitolbuh u ngħidulu: Sultan ta' glorja bla tmiem, isma' it-talb tagħna flimkien. Sultan ta' glorja bla tmiem, isma' it-talb tagħna. Imbierek int Ġesu li minnek tibda u fik tintemm il-fidi tagħna. Inroddulek ħajr għax sejjaħtilna mid-dlam għad-dawl tiegħek tal-għaġeb. Flimkien, Sultan ta' glorja bla tmiem, isma' it-talba tagħna. Int ftaħt għajnejn l-omja u tajt ismieħ lit-torox. Enna fin-nuqqas ta' fidi tagħna. Flimkien, Sultan ta' glorja bla tmiem, isma' it-talba tagħna. Mulej, żomna dejjem maquda bejnietna fil-għożża tiegħek, tħalli jebda firda timbet fostna. Sultan ta' glorja bla tmiem, isma' it-talba tagħna. Atina il-qawwa fit-tiġrib u bis-sabar fil-hemm. Għallimna nroddulek ħajr għal ġid kollu li tipprovdilna. Sultan ta' glorja bla tmiem, isma' it-talba tagħna. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu is-Salvatur tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Tfakkar mulej fil-patt qaddis tiegħek, imwettaq brabta ġdida bid-dem tal-ħaruf bla teba. Aħfer lill-poplu tiegħek minn dunubietom. Mexxihom bla qiegħda il quddiem lejn il-fidwa sħiħa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu
għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Ġużi u Margaret Galja. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ħanin, iqaf magħna bnedmin dajfa biex aħna nagħmlu t-tifkira tal-Om qaddisa ta' Alla bil-għajnuna tat-talb tagħha nintrefgħu minn ħżunietna u ngħixu ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżekjel. Ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: U bniedem, ħabbar kontra r-rajja ta' Iżrael, ħabbar u għajdilhom lir-rajja, hekk jgħid Sid il-mulej, ħażin għalihom ir-rajja ta' Iżrael li jiraw lilhom infushom. Jaqgħu mhux lin-naċ jiraw ir-rajja? Intom tixorbu l-ħalib u tilbsu s-suf tagħhom, toqtlu n-naċ imsemmna u l-merħla ma tirawiex, id-dajfa ma ssaħħuwiex u l-marida ma tfejquwiex, il-midruba ma dewwejtuwiex, il-dik li tbedet ma ġibtuwiex lura, lanqas ma fiċċejtu l-mitlufa, imma mexxejtuhom b'saħħa u qalb qiebsa, u huma xterdu għax ma kellhomx raj, u saru l-ikel ta' kull bima selvaġġa u xterdu. Intilfet il-merħla tiegħi fuq kull muntanja u fuq kull għolja, ma wiċċ l-art kollha xterdet il-merħla tiegħi u ma hemm ħadd min jistaqsi għalija, ma hemm ħadd min nifittixha. Għalhekk ja rajja, isimgħu l-kelma tal-mulej. Daqskemm jien ħaj jgħid Sid il-mulej, billi il-merħla tiegħi waqgħet priża u saret il-merħla tiegħi l-ikel ta' kull bima selvaġġa għal min ma kienx hemm ir-raj. U billi r-rajja tiegħi ma fittxewx il-merħla tiegħi u r-rajja għadu jiraw lilhom infushom bla ma jiraw il-merħla tiegħi. Għalhekk ja rajja, isimgħu l-kelma tal-mulej. Hekk jgħid Sid il-mulej,
arawni ġej għar-rajja, neħdilhom minn taħt idejhom in-naċ tiegħi u ma nħallihomx jiraw iżjed il-merħla u ma jirawx iżjed ir-rajja lilhom infushom għax dan jgħid Sidi l-Mulej arawni hekk jien se nfittex in-naċ tiegħi u nieħu ħsiebhom. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej hu r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-Mulej hu r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-Mulej hu r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqiegħdni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ joħodni hemm hu irejjaqni. Il-Mulej hu r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqarjek nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi, il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma iwensuni. Il-Mulej hu r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwar li. Il-Mulej hu r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tieba u ħnina il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-Mulej sakemm indum ħaj. Il-Mulej hu r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Alleluja, alleluja. Il-kelma ta' Alla hi ħajja u qawwija u tarbel il-ħsibijiet u l-fehmiet tal-qalb. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Ara, is-saltna ta' smewwiet tixbaħ lil wieħed sit li ħareġ filgħodu kmieni ħafna biex isib nies tax-xogħol u jħaddimhom fil-għalqa ta' dwieli. Ftiem ma' xi ħaddiema b'dinar kuljum u bagħthom il-għalqa. Ħareġ ukoll madwar it-tielet sija u ra oħrajn li qegħdin fil-pjazza bla xogħol u qalilhom: morru intom ukoll lil-għalqa u nagħtikom li jkun ħaqkom. U marru. Reġa' ħareġ għal xi sitt sija u imbagħad għal xi disa sija u għamel l-istess. Għal ħabta tal-11 il-sija reġa' ħareġ u sab oħrajn qiegħda u qalilhom: għaliex qegħdin hawn il-jum kollu bla ma tagħmlu xejn? Qalulu: għax ħadd ma qabbadna. Qalilhom: morru intom ukoll il-għalqa. Qal filgħaxija imbagħad sit il-għalqa qal lill-prokuratur tiegħu: sejjaħ lill-ħaddiema u ħallashom, ibda minn dawk li ġew l-aħħar u spiċċa b'dawk tal-ewwel. Ġew dawk li daħlu għax-xogħol fil-11 il-sija u ħadu dinar kull wieħed. Ġew tal-ewwel u stennew li kienu se jirċievu iktar, iżda huma wkoll ħadu dinar kull wieħed. Huma jitħallsu qabdu jgemgmu kontra s-sejt u jgħidu: dawn tal-aħħar sija waħda għamlu u int istom bħalna li tabbejna bil-pejs tal-jum u s-sħana. Qabeż is-sejt u qal lil wieħed minnhom: ħabib, min xejn ma nqastek jien, mhux b'dinar ftiemt miegħi. Hu li jmissek. Lil dan tal-aħħar irrid nagħtih daqskemm tajt lilek. Ma nistax nagħmel li rrid bi ħwejġi jien. Jew qiegħed tgħir għax jiena qalbi tajba. Hekk tal-aħħar jiġu l-ewwel u tal-ewwel jiġu l-aħħar. Il-kelma tal-Mulej. Is-saltna ta' smewwiet tixbaħ lill-għalqa, hekk spiss iħobb ixebbaħa il-Mulej Ġesu anke il-Knisja hija bħal għalqa. Il-parabola tal-lum turina li kulħadd huwa msejjaħ biex jaqdi dmiru jagħmel ħidmietu f'din il-għalqa.
U xi ħaġa li għandha tagħmlilna kuraġġ, il-mulej ma jħarix lejn l-uċuħ, imma jitratta il-kulħadd l-istess. Ejjew nitolbu l-mulej biex jagħtina wkoll din il-qawwa li aħna wkoll narfu nittrattaw lil xulxin bl-istess dinjità, bl-istess għoża, bl-istess imħabba. Umu bil-wifqa u nresqu il-mulej it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-isqof Maħtur Anton li nhar il-ġimgħa sejjer jiġi ikkonsagrat raj ta' din id-djoċesi. Imlieħ bi spirtu ta' den, erf, qawwa skont il-qalb tiegħek. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li qatgħu qalbhom mill-ħniena tiegħek u rihom il-kobor tal-imħabba tiegħek. Nitolbuk mulej għat-tobba, nurses, dawk kollha li qegħdin jaħdmu biex jikkontrollaw din il-pandemija. Għatihom il-qawwa u l-kuraġġ meħtieġ ħalli jkomplu iservu lill-komunità. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu inti tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-murda u lil dawk kollha li jduru bihom. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamulej dawn it-talbiet li qegħdin nagħmlulek u għamel li l-ħidma kollha tagħna tibda fik u fik tintemm bi Kristu Siedna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw bil-qima t-tifkira ta' Omm Ibnek, għatina l-grazzja mulej li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek aħna stess inkunu offerta li tibqa' l dejjem quddiemek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħaj bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek
Osanna fl-ola tasmewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli tasmewiet. Għaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirrajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Niċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, l-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqattrom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna lina. Il-ġisem ta' Kristu. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Mulej, aħna nemnu li jittifkira tal-om qaddisa ta' ibnek li tajtna sem il-frott tal-fidwa, issebbaħna bil-milja tal-grazzja tiegħek u tkattar dejjem fina il-qawwa tas-salvazzjoni bi Kristu siedna. Nixtieq mill-ġdid infakkarkom li l-ordinazzjoni tal-isqof il-ġdid ta' Għawdex Anton Tewma sejra issir nhar il-ġimgħa li ġejja fil-Knisja tax-Xewkija. Din ukoll għal benefiċċju ta' kulħadd se tkunu tistgħu issegwuha fuq it-televiżjoni. Nixtieq infakkarkom ukoll biex meta tersqu lejn il-kappella ibqgħu żommu dejjem id-distanza. Għalhekk il-kappella maħniex niftħuha biex tidħlu ġewwa għax ġewwa m'hemmx id-distanza li suppost ikun hemm. U għalhekk ngħidulkom ġifieri tiffullawx quddiem il-kappella u toqgħodu kollha fuq il-bankijiet. Fuq kull bank fuq il-kappella persuna waħda tista' toqgħod jew inkella l-istess familja. Imbagħad oqogħdu il-bogħod u oqogħdu bil-wieqf. Dan dejjem biex inħarsu is-saħħa ta' xulxin. Ma nabbużawx u nimxu mar-regolamenti li qegħdin jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa. Ngħidu flimkien tliet avamarijiet hekk jew nafdaw f'dawn l-aħħar jiem mill-isqof Tewma f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu. Kif hu stess nhar lejliet il-festa għażiża tal-Assunta fil-Velja għamel talba sabiħa fejn poġġa f'riġlejn il-Madonna mhux biss lilu imma id-djoċesi kollha tagħna. U għalhekk aħna wkoll nirreċiprokaw billi nitolbu għalih. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.